F'ġurnata ġenn ikollna bżonn nieqfu nistrieħu. Imqara l-5 minuti. Forsi b'xi tazza tej jew kafè u biċċa kejk. U f'dal ftit ħin, oażi l-bogħod mill-ġiri ta' kuljum. Nistgħu anke naqraw xi ħaġa qasira. Ngħidu aħna poeżija. F'din ir-rokna se nlaqgħukom ma' xi poeti, fosthom Lewis Briffa li se jaqralna poeżija mnebħa mill-baħar. Fil-bidu l-baħar kien id-dmuħ ta' mara li l-maltempata rasset fija sewwa. Konnilna l-miraklu frisk nitkarbu u b'abbundanza rħietu ġej u ħlewwa. B'intelliġenza fina jola u jinżel u jbanda l-mirjiet ta' wċuħu l-mija. Nifmuh dan iċ-ċaqliq sigriet ta' ġisem dal-ġgant jiddandan fl-ibsa kaħlanija. Il-sin m'għandux ma ġrieħi bajdanija li skont li rjieħ jitwessa u jiddiequ u l-enerġija taħt il taħt forma madwar trident b'Nettunu jsabbat siequ. Għajnejh mhumiex għajnejn u jara xorta u jibża minn ġejjien bħal kliem mumejjed jew bħal kuxjenza ta' tiran brutali fl-isbok terinu dubju xieħ ibejjed. Qalbien iżda beżan li jmut il-baħar, il-mara li lefqitu mara mnikta. Se jikteb dak li qalbu tiddettalu u l-poeżija tiegħu tkun is-sikta. Il-poeta magħruf Viktor Fenek se jaqralna poeżija oħra mnebħa mill-ambjent. Imma din id-darba l-poeżija hi waħda ta' protesta kontra l-erda kontinwa tiegħu. Meta xtutna jkunu kollha avvelenati bl-abbuż babiż fl-ekosistema, meta l-giljottini tal-istat ikunu waqgħu xafra fuq irjus is-siġar tagħna, meta l-art titqatta kollha biċċa isa baqra f'biċċerija, osservaw il-binja l-ġdida u mat-tmiem ta' kollox x'jibqalu l-bniedem ħlief jisħed djufitu għal gżira mifnija b'ambjent sfigurat. Jekk immorru l-qudiem Anno Domini 2030 x'naraw? Gżira sardini ppakjat, gżira mostri torrijiet u ħdura mkien f'dal-marċ funebri tal-ħolqien. Simon Gallia hija poetessa emerġenti li qed tikteb fuq bosta temi attwali. Il-poeżija li taqralna f'din ir-rokna hija meħuda mill-ġabra tagħha xi drabi mqar persuna. L-aħħar darba li mort nawm, il-mewġ laqani bil-ħlewwa. Tajt laqahom hekk lin-nisa li qrajt li marru jgħumu għall-aħħar darba. Komplejt nistinka l-barra, komplejt nimbotta. Jekk ngħejja, hemm dajsa toħodni. Lura fix-xatt rajt l-umbrella li kennewni, is-siġġijiet komdi li striħajt fuqhom f'waqtiet imwera. Komplejt, iċ-ċafċifa, ix-xemx, iż-żiffa. Riflessi ta' kuluri jgħajtu, il-biss ta' nisa Afrikani, id-dajjes tagħhom marqin fil-font. Ftit l-uċuħ tagħhom telgħu jixirfuli u qdift malajr bit-tama li naħrabhom. U aktar bdew jixirfu ċari li jien kont nafhom u huma jgħiduli mur lura. Nittamaw li permezz ta' dawn id-dewqiet ta' poeżija ftaħnilkom l-aptita l-aktar qari ta' versi bil-Malti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.